Inselmilkom. Illum it-tlieta 4 ta' Jannar nilqakom għal qudiesa Rożarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qegħdin f'dawn il-jiem li wasluna bil-mod il-mod fi żmien tal-Epifanija għal festa tal-Magħmudija tal-Mulej. Il-Vanġeli li qed nisimgħu f'dawn il-ġranet ifissru ftit il-profezija ta' Eżajija li l-ġnus jaraw dawl u dan id-dawl huwa Ġesu stess li jgħaddi u jfejja u jagħmel il-ġid. Aħna nixtiequ nitolbu b'mod speċjali llum f'dan iż-żmien tal-Epifanija għal dawk kollha milquta mill-pandemija. Il-ħsieb tiegħi llum mod speċjali jmur għal carers, mod speċjali għan nurses li iżjed ma jikbru l-każi u jkun hemm bżonn ta' swab test u anke ta' nies fil-kwarantina li jiġu segwiti, iżjed ma jkun hemm nies li għandhom bżonn il-kuntatt mal-isptar u l-kura ta' daw in-nurses, għandhom bżonn ħafna t-talb tagħna, is-support tagħna, nitolbu ħafna għalihom, għat-tobba, għall-awtoritajiet tas-saħħa, l-kull min hu milqut mill-pandemija. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li minħabba l-pandemija dejjem minn diffikultajiet ta' kull tip, psikoloġiku, finanzjarju, soċjali. Nitolbu l-Mulej iħares lejna bil-ħarsa tiegħu ta' ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ibnek il-waħdin idher fostna fin-natura tagħna l-bnedmin. Għamel li permezz tiegħu niġġeddu minn ġewwa fl-ispirtu. Kif minn barra bl-għajnejn tal-ġisem arafnieh bniedem bħalna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla. U miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu li xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla, u kull min iħobb mwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla, għax Alla huwa mħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina, għax Alla bagħat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma x'ħabna u bagħat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Lilek iqimu l-ġnus kollha Mulej. Lilek iqimu l-ġnus kollha Mulej. O Alla, għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-Sultan, biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Lilek iqimu l-ġnus kollha Mulej. Jinżel mill-muntanji islim lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja u jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu u jsalva l-fqajrin. Lilek iqimu l-ġnus kollha Mulej. Tħaddar f'hiemu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art. Lilek iqimu l-ġnus kollha Mulej.
Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u rott il-ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien xin niżel l-art mid-dajsa, Ġesu ra kottra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naċ bla ma għandhom raj. U qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Meta kien sar il-ħin ġmielu, resqu d-dixxipli tiegħu qalulu dan post imwarrab u ġa sar ħafna ħin. Ibagħthom ħajmorru fl-irtietet u fl-irħura tal-qrib jixtru xi ħaġa x'jieklu. Iżdu weġibhom, għatuhom intom x'jieklu. Qalulu u aħna se mmorru nixtru b'200 dinar ħobs biex nagħtuhom x'jieklu. Imbagħad staqsihom, xi kemm għandkom ħobs? Morru waraw. Meta saru jafu qalulu 5 u 2 ħutiet. Imbagħad ordnalhom iqegħdu lil kulħadd bil-qiegħda, ġema fuq il-ħaxix aħdar. U n-nies inxteħtet fl-art 100 u 50. Hu ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, refajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u ta' il-kissriet lid-dixxipli tiegħu biex inewluhom lin-nies qudiemhom u qasam ukoll iż-2 ħutiet bejniethom il-koll. U kulħadd kielu xaba. U ġabru l-bċejjeġ li fadal mill-ħobs u l-ħut u mlew 12 qoffa. U kienu 5,000 raġel dawk li kielu mill-ħobs. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek, Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu min. Dan il-Vanġelu din is-silta mill-kapitlu 6 ta' San Mark turina ftit isa X-ray tal-qalb ta' Ġesu. Jitħassar il-folla li jara qudiemu din il-kotra għaliex kienu qishom naċ bla ma għandhom raj u jagħti ħajtu il-ħin tiegħu, l-imħabba tiegħu, billi jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. L-ewwel risposta ta' Ġesu huwa t-tagħlim. Aħna għandna dover qawwi li nwasslu t-tagħlim ta' Ġesu lil kull min lest li jisimgħu. Il-mulej jira il-poplu tiegħu l-ewwel nett bit-tagħlim. It-tagħlim li jgħin il-libertà tagħna tagħżel it-tajjeb, jorjenta, iwassal, jigwida il-libertà ta' kull wieħed u waħda minna biex nażlu it-tajjeb. Mhux tagħlim li ġalek tagħmel xi ħaġa bil-fors, imma t-tagħlim li jdawwa lill-qalb u l-moħħ biex inti tagħmel għażliet tajba. Imma din is-silta tal-Vanġelu turina wkoll li Ġesu jieħu ħsieb anke tal-aspett materjali ta' min lest jisimgħu. Il-mulej jipprovdi dejjem imma lilna l-insara il-familja tiegħu tagħna kmant għatuhom intom xi jieklu. U lest ikattar billi jmiss il-qalb ta' tant nies ġenerużi, imma aħna rridu nifhmu u nilqgħu dan il-kmant li għatina meta ngħidulu ibadhom ħajmorru fl-irtijiet qed jixtru xi ħaġa x'jieklu u jgħidilna għatuhom intom x'jieklu. Mhux biżżejjed għalina ngħidu lil xi ħadd li għandu bżonn lajuna nitlob għalik taħi, toħx tinkwieta nitlob għalik. Imma aħna x'qegħdin nagħmlu konkretament. Meta il-Papa Franġisku talabni nkun isqof ta' din id-djoċeżi għażiża, fit-talb bdew jiġuni dawn iż-żewġ kelmiet, il-kelma u l-qadi.
il-aħbar it-tajba, l-Evanġelju u id-djakonija l-qadi. Għaliex inti tista' taqdi imma tgħid jiena biex iċabċpuli ta' ħanagħmel il-karità. Di xi ħaġa vojta l-fruwa tiġi u tgħaddi. U l-kelma mingħajr emil tkun vojta wkoll. F'dik il-kelma għatuhom intom x'jieklu hemm wisq x'tixtar, anke għaliex l-ikel mhuwiex biss irid ikun konkret, kemm ħadd pjaċir ninnota li l-Caritas Malta fil-milied qasmet madwar 800 tikla lil min kien waħdu min talab l-għajnuna. Ma stajniex nagħmlu hawnhekk il-kurja l-ikla tal-milied u tqassam dan l-ikel biex anke jkun ġest ta' solidarjetà konkreta. Bħalma jsir kuljum jitqasmu madwar 120 ikla matulek ja sena, imma fl-okkażjoni speċjali n-numru jikber. U tant servizzi oħra li tagħti l-Knisja f'Malta biex tobdi din il-kelma ta' Ġesu, imma mingħajr it-tagħlim ma nkunux qegħdin nobdu il-kelma ta' Ġesu għax hu meta ra n-nies li jisom naġbla m'għandhom rajja x'għamel għallem. Għalhekk nitolbu li aħna bħala Knisja f'din il-mixja sinodali li jixtieq il-Papa nerġgħu niskopru dawn iż-żewġ kelmiet li niftakar kienu jidbu fil-qalb tiegħi kontinwament. Il-kelma u l-qadi, l-evanġelizzazzjoni u d-djakonija. Ejjew nitolbu ħafna l-ħutna mill-quta mill-pandemija f'dawn iż-żminijiet fejn għandna issa eluf mill-quta, almenu ir-riżultat uffiċjali. Nitolbu għall-carers eżies tagħna għat-tobba għall-awtoritajiet konċernati. Nitolbu għal min ukoll qiegħed f'diffikultà minħabba l-pandemija. Nitolbu biex aħna wkoll nkunu strumenti tal-providenza u l-għoża tal-mulej. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Knisja f'Malta wkoll biex tħabbar il-kelma ta' Alla u taqdi lill-poplu għażiż tagħna u tobdi l-kelma ta' Ġesu għatuhom intom x'jieklu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nixtieq nagħmel talba speċjali għal dik il-mara Pollakka li nqatlet traġikament. Nitolbu wkoll għal dan iż-żagħżugħ għaż-żgħażagħ kollha tagħna biex il-mulej ħarishom minn kull deni kemm irġiel u kemm nisa u jgħallimna li meta niżraw ir-riħ naħsdu r-riefnu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tatina qalb li taħfer u tagħder, imma wkoll dawl biex narfu nimxu b'għoża u b'imħabba bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu. Għat-tiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni. U bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut. Int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema. Intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi, reġarat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ li qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna uridna nagħmlu li ben Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu li neħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol ta' is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti tqarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-don minn għandek bih stess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristu Sidna.
Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakkarkom li l-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsin tas-saħħa. Dan nagħmluh bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Grazzi tal-inaqtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nixtieq noffri dan ir-Rużarju għaż-żgħażagħ kollha tagħna u b'mod speċjali għan-nisa vittmi tal-vjolenza. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek kulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima għalik. Lilek ingħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nippunolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisom Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddifuq. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om liżjed safja, itlob għalina, Om liżjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaħal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta maħalla, itlob għalina, mera tal-Lusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina Qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu.
Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna min kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-Maqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.